Ġnien il-Wart f'Pembroke u spazju miftuħ f'ambjent siguru aċċessibbli fejn ir-residenti ta' Dar Warda li huma żgħażagħ b'diżabilità jieħdu ħsieb il-ġnien b'mod attiv fil-kultivazzjoni ta' diversi ħxejjex li qegħdin fih ħwatt magħmulin minn materjali riċiklati. Ġnien il-Wart jenfasizza l-parteċipazzjoni soċjali, l-involviment sensorjali u sens komunitarju b'modijiet b'diversi kuluri u rwejjaħ li jsabħu dan il-ġnien. Il-ġnien ġie inawgurat mill-Ministri Miriam Dalli u Giulia Farrugia flimkien mat-tim ta' Project Green, Aġenzija Support, il-Kunsill Lokali ta' Pembroke u residenti ta' Dar Warda. Il-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli qalet li ġnien il-Wart jirrappreżenta dak li għandhom ikunu l-ispazji komunitarji, postijiet mibnija fuq l-idejat tal-pubbliku biex imbagħad igawduhom. Qalet li qed jinbena futur fejn il-komunitajiet mhux biss igawdu n-natura iżda jipproteġu u jipparteċipaw b'mod attiv. Dan huwa proġett ieħor li qegħdin nagħmlu mal-Aġenzija Support u mal-Ministru Giulia Farrugia fejn qegħdin noħolqu u ħloqna propju spazju aħdar li huwa inklusiv fejn ir-residenti ta' dar li hawn tal-Aġenzija Support flimkien mar-residenti tal-komunità jistgħu jkomplu jgawdu dan l-ispazju li huwa wkoll estensjoni tal-Ġnien San David. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia qalet li l-kollaborazzjoni bejn il-Ministeri tagħmilha possibbli biex jinħolqu aktar spazji ħodor u aċċessibbli mhux biss f'żoni li jilqgħu ċentri jew residenti tal-Aġenzija Support imma wkoll biex jinbnew pontijiet ta' inklużjoni bejn il-klijenti tal-Aġenzija u l-komunitajiet residenzjali madwar Malta. Il-perit Cheryl Camilleri minn Project Green qalet li l-inizjattiva tmur lil hinn mis-sostenibilità b'mod li kull resident, irrispettivament mill-età jew l-abilità, igawdi esperjenza diretta fil-ġardinaġġ. Qalet li l-proġett isarraf terapija residenti u jaqgħad il-komunità flimkien. Fi ġnien il-Wart tawlu siġar u arbuxelli li huma pożizzjonati biex meta jikbru jipprovdu dell u karattru staġjonali u bekk il-ġnien isir ken naturali seren.